Illum is-servizzi bankarji huma essenzjali u int li residenti f'Malta jew f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea għandu jkollok aċċess għal kont bankarju bażiku. B'hekk tkun tista' tuża numru ta' servizzi bankarji b'xejn jew biprezz raġonevoli. Ħadd ma jista' jkun awtomatikament skwalifikat milli jiftaħ dan il-kont. Min-naħa l-oħra, kull individwu irid jgħaddi mill-proċeduri ta' due diligence tal-bank. L-MFSA qiegħda kontinwament taħdem sabiex tinforma u tipproteġi lill-konsumaturi fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Għal aktar informazzjoni, żur mfsa.com.mt.